Carmelo Refalo. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Grat ħafna li qiegħed niċċelebra din l-Ewkaristija magħkom, suppost jiena kelli nikkonċelebra, ma Dunkarm qalli mexxi inti la qiegħed hawnhekk u nixtieq hekk nirringrazzjakom anke li qegħdin tilqawni fostkom, hekk u kif qal tajjeb u hekk nitlobkom ukoll tingħaqdu miegħi biex propju f'dan il-post qaddis nitolbu għal iżjed vokazzjonijiet. Hekk anke llum fil-festa ta' Kristus Sultan tal-ħolqien kollu. Hekk pass importanti fil-ħidma l-vokazzjonijiet hija li narfu li Kristu għas-Sultan tal-ħolqien kollu u għandu pjan sabiħ ukoll għal kull wieħed waħda minna. Hekk allura jew nitolbu hekk f'din l-Ewkaristija li tassew hu jkun is-Sultan tal-ħajja tagħna, l-mexxej, hekk li jmexxina lejn it-triq it-tajba. Ekku biex aħjar nagħmlu dan jew fil-bidu tal-qudiesa narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu l-mulej maħfra tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u bil-ħallej dmirijieti. Tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti x'tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Faħru l-Alla flimkien. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġih, iradulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Inti li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex intu waħdek qaddis, intu waħdek mulej, intu waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, int li rid tiġġedded kollox f'ibnek il-Għażiż, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tieba tiegħek agħtina lil ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasar tad-dnub jaqdu lil kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien it-tribujiet kollha ta' Iżrael ġew għand David f'Ħebron u qalulu
arana, għadmek u laħmek aħna. Fl-modi meta Sawl kien sultan fuqna, konti int li kont toħroġ lill-Iżrael għal-gwerra u tġibhom lura u l-mulej qallek inti għad tiran il-poplu tiegħi u tkun prinċep fuq Iżrael. U x-xjuħ kollha ta' Iżrael ġew għand is-sultan f'Ħebron u s-sultan David għamel patt magħhom f'Ħebron quddiem il-mulej u lil David dilkuh sultan fuq Iżrael. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali nwieġbu flimkien, sejrin ferħana f'dar il-mulej. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġa qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem, ngħidu sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt maquda ħaġa waħda. Lejja it-tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Ngħidu sejrin ferħana. Bes kont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej għaxen twaffqu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Ngħidu sejrin ferħana dar il-mulej. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolissin. Ħuti, roddu ħajr lill-missier li jagħmilkom denji li tissibħu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. U ħelisna mill-ħakma ta' dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub li bih għandna l-fidwa il-maħfra ta' dnubiet. U ġbija ta' Alla li ma jidirx, il-kbir fost il-ħlejjaq kollha, għax fih kien maħluq kollox fis-sema u fl-art, dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx. Troni u ħakmiet, prinċipati u setat, kollox bih u għalih kien maħluq. U li hu qabel kollox, u kollox fih qiegħed iżomm. U r-ras tal-ġisem li hu l-Knisja, u li hu l-bidu, il-kbir li qam mill-imwiet, sabiex ikun hu l-ewwel f'kollox. Hekk Alla oġbu li tagħmmar fih il-milja kollha. Bih Alla oġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu. Bid-demm tiegħu imxerred fuq is-salib. Ġieb is-salib permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Imbierek min ġej fis-sem il-mulej, imbierka is-saltna li ġejja ta' David missierna. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien wara li salbu l-Ġesu, il-poplu waqaf iħares waqt li l-kapijiet bdew jiddieħqu b'Ġesu u jgħidu: salva l-oħrajn, ħaj salva lilu nnifsu jekk dan hu l-Messija l-maħtur ta' Alla. Is-suldati wkoll bdew jgħadduh biż-żmien, resqu lejh, newlulu mbit qares u qalulu: jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm miktub kidba li kienet tgħid: dan huwa s-sultan tal-Lut, wieħed mill-ħatjin
li kienu msalbin miegħu bdew jgħajru u jgħidu: Int m'intix il-Messija? Salva lilek innifsek u lilna, imma qabes liħor. ċanfru u qallu: Aqqas minn Alla int ma tibża. Int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tassew. Qed nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. Imbagħad qal lil Ġesu: Ġesu, ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu: tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm qawwija l-aħħar sentenza ta' dal-Vanġelu drammatiku fejn xi ħadd għall-ewwel darba jgħajat lill-imsallab bismu. Fil-Vanġelu kollu ta' San Luqa ħadd ma jgħidlu kif qal dar-raġel Ġesu. Jiġifieri l-isem li jfisser Salvatur, Redentur, tin il-ħelsien. Interessanti illi fl-aħħar ħadd tas-sena bħal huwa llum huwa l-ħadd ta' Kristu Sultan, Kristu Re tal-ħolqien kollu. Imma jekk jisimgħu dil-kelma n-nies, it-tfal tagħna, iż-żgħażagħ tagħna, x'jiġina f'moħħna meta ngħidu saltna, meta ngħidu Re, meta ngħidu Sultan? Jiġini ġo moħħi xi ħadd li dejjem ħsiebu kif se jagħmel biex ma jeħdulux is-saltna, il-poter, imwaħħal mas-siġġu tal-poter. Jiġini ġo moħħi nies li huma mwaħħla mal-prepotenza, jiġġieldu fuq xi berart, jitqatlu nies innoċenti fi gwerer minħabba il-poter, is-seta, id-dominju. Jiġuni quddiem għajnejja meta ngħid saltna il-prepotenza ta' tant nies illi kapaċi bniedem jippersegwitawh. Aħna ngħidu isalbuh. Jiġini quddiem għajnejja nies li minħabba l-bullying jaħsbu li messew is-sema bidejhom. U allura kapaċi jafġu nies, ikissru persuna, ikissru familja. U jien ngħid x'sar minnhom dawn is-saltniet kollha? Ta' min ħaseb li mess is-sema bideħ u rid jieħu post Alla, b'mod kollettiv u anke b'mod personali. Il-Vanġelu tal-lum jurina sigriet. Mhux se tirbaħ il-prepotenza, mhux se tirbaħ il-kattiverja, mhux se tirbaħ il-qirda jew it-tixrid tad-demm, mhux se tirbaħ saħansitra l-oppressjoni, nafġek, int min tħatt, int min ċejn, ma nikkalkulakx, mhux hemm barra, hekk nirraġunaw il-kol kemm aħna. U llum qegħdin naraw proposta l-imħabba li tirbaħ. Mhux se nieħu, mhux se ngeddes, imma x'se nagħti. Is-sagrifiċċju b'dik l-imħabba jew id-tbatija fi-skiet għax lilek inħobbok. Ara x'issarraf l-imħabba li għandi lejk. Tissarraf dil-preżenza lejl u nar. Tissarraf dil-għotja. Tissarraf fil-li ninsa li l-nifsi biex nagħti li l-nifsi lilek. Tissarraf rispett f'onestà kemm tkun isbaħ id-dinja. Kieku kellna minn din is-saltna li aħna fit-talba tal-missierna ngħidu tiġi saltnatek. Ħanejdilkom ftit kliem biss
hemm ħafna xnejt. Imma ftit kliem biss. Il-Vanġelu li smajna llum fih 3 sfidi, 3. L-ewwel waħda jagħmluha l-kapijiet. Jiġifieri dawk li wasluh fuq is-salib u jagħmluha b'serkażmu, jiddieħqu bih. Jiddieħqu bis-sewwa. Jiddieħqu għax qed jarawh imsallab ma' salib. U żgur salva l-oħrajn, ħaj salva lilu nnifsu. X'ifeq qed jgħidulu? Dak li tgħidilna mbarra, dabbar rasek, ħallik mill-oħrajn u jiddieħqu bih. Jekk int il-Messija, dabbar rasek u rina kif aħna nkunu egoisti, naħsbu fina nfusna, naqgħu nqumu mill-oħrajn, dabbar rasek. It-tieni, is-soldati wkoll kienu taħt is-salib. Dawn kellhom ċerta power. Sawtuh, flagellawh, poġġewlu kuruna mhux ta' sultan, imma kuruna ta' xewk. Is-soldati besqulu poġġewlu qasba fidu mhux xi xettru ta' re. Poġġewlu wkoll biċċa drapp aħmar biex jgħadduh biż-żmien. Araw is-sultan tagħna. Araw is-sultan tagħkom. U qed jagħti messaġġ l-istess bniedem li hu kontra dan għandu s-saltna tal-verità. Mhux bil-kuruna tad-deb, mhux bix-xettru tad-deb. Mhux bl-ilbies u l-palazzi. Żewġ bodyguards, żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u liħor fuq ix-xelluk. U nistgħu inkomplu laqqas qabar fejn jindifen, kellu jissellef fejn jitfnuh. Jekk int is-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Aħseb fik innifsek. Qed jgħidulu uri l-power tiegħek. U mbagħad ninżlu nadurawk. Uri min int, kemm kapaċi taħkem artijiet, kemm kapaċi taħkem flejjes, kemm kapaċi tkun ħażin. Uri min int bil-ħażen tiegħek u aħna nemnu fik. U mbagħad it-tielet. It-tielet kien wieħed mill-ħatjin. Interessanti, di fija pedagoġija kbira. Wieħed mill-ħatjin. Salva lilek innifsek u lienna tinsenix. Aħna dejjem hekk. Aħna dejjem hekk. Lilek nistmak għax nista' nieħu xi ħaġa minn għandek. Lilek nirrispettak, imma meta ma tkunx imbagħad fil-poter jew ma tkun imbagħad lilek laqas nistmak. Għaliex? Għax jien egoista. U hekk kien qed ikun dan li kien fuq ix-xelluk. Imma mbagħad tiġi l-lezzjoni. Wieħed li kien fuq il-lemin, aqqas minn Alla jint ma tibża. Da li mindu żgħir jisraq u joqtol. Aqqas minn Alla jint ma tibża x'inti tgħid. Aħna qed nieħdu li ħaqna. Jekk hemm ġustizzja, jekk hemm Alla ġust, qed jgħidlu aħna qed nieħdu li ħaqna għal ħażen li għamilna. Imma dan ta' ma għamel xi ħażin. Da tismeħ tasmiħ lit-torox, tad-dawl lill-lomja, it-sopop li jimxu, il-mejtin li jqumu u ta' il-grazzja tal-imħabba ismaħħa. U mbagħad Ġesu ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. Kemm sabiħa. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Ftakar fija. Kemm sabiħa. U dak il-ħin Ġesu niżlitlu għasel lilu liftok ilma ta' ftit ħall. Il-min qed jisemgħu jgħajatlu bismu. Is-saltna għax fuq rasu kellu miktub diversi lingwi. Ġesu ta' Nazaret, sultan, ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. Jgħidu li hemm ikona il-Greċja sabiħa. Flok dik it-tabella hemm miktub jien Ġesu li lilek inħobbok. Għal wieħed kien kapaċi jiġi iħalli d-99 u jiġi jfittxek.
id-drakma l-mitlufa, iħalli dak it-teżor li kien hemm u jibda jixel id-dawl il-musbieħ, jiknes sa ma jsiba. Għal wieħed dak ir-raġel li kellu 2 u wieħed berbaqlu kull ma kellu, kien iż-żgħir tad-dar u ħareġ jilqgħu u jbusu u jlibsu l-libsa u l-qorq u ejja ħanamlu festa għax dan ibni kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u nsab wissa illum għal dal-wieħed. Iwa, illum din is-7 darba li tintuża f'dan il-Vanġelu, is-7, in-numru perfett. Ġesu qed jgħid kieku ġejt għalik biżżejjed mid-dinja kollha, kif hemm miktub għax lilek inħobbok. X'għandru għal kulħadd, ejdu għal uliedkom, ejdu għal min qata' qalbu, ejda lil midneb, ejda l-min niżel fil-ħama tad-dinja, ejda l-min mhux jara xefaq ta' dawl ta' tama, la f'did-dinja u laqqas fl-oħra, ejduha li dak li tela fuq is-salib mhux bħal prepotenti, l-arditi ta' did-dinja, mhux bħal dawk li jafġu lin-nies jew lil dawk li suppost iħobbu jirrispettaw, mhux bħal dawk li ma jikkalkulaw lil ħadd xejn basta jkunu sewwa huma. Din hija s-saltna ta' Kristu, din hija s-saltna tal-maħfra, din hija s-saltna tal-imħabba, din hija s-saltna li tibda issa. Illum tkun miegħi il-ġenna, ġo qalbek jista' jkun hemm il-paċi u dan is-santwarju jinbidel propju f'ġenna fuq l-art kull darba li xi ħadd iħoss dil-paċi ta' dak li għandu l-kuruna tax-xewk. Kemm jiflaħ jitkellem, ideħ u riġleħ marbuta, il-qalb minfuda, dak li jiżżufjettaw bih, dak li x-xitan fil-bidu tal-missjoni għamillu 3 tentazzjonijiet u issa taħt is-salib. Hemm film The Last Temptation. Id-direttur, il-produttur Martin Scorsese jġib lil Kristu jinżel minn fuq is-salib. Kważi jrid jgħid le mhux dik it-triq ta' tbatija, mhux dik it-triq tal-imħabba, iġibu jinżel mbagħad tibda l-istorja ma' Marja ta' Magdala. Kristu baqa' mwaħħal mas-salib biex jintrabat magħna u jibqa' jħobbna sal-aħħar nifs ta' ħajtu. U mhux biss sal-eternità. Illum tkun miegħi fil-ġenna. li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissa minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzu Pilatu mietu difnu u fit-tielet jum għam bejn imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missier u mill-iben, meqjum meġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-iben, u li tkellem fom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarmu mudija waħda l-maħfra tan-nubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Ew issa fiduċjużi f'Alla tagħna inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbu għal Papa Ljun 14, għall-isqof tagħna Anton, is-saċerdoti partikolarment dawk li se jippritkaw il-lejla għada. Nitolbu għaż-żgħażagħ li l-lejla se jinġabru hawnhekk madwar Ġesu Ewkaristija. Nitolbu kollha għal poplu Nisrani f'din id-djoċesi li għada ninġabru propju flimkien biex inxandru s-saltna tat-tiba u l-fedeltà f'dan is-santwarju f'pellegrinaġġ u ċelebrazzjoni ġubilari. Nitolbu biex f'qalbna nġorru it-tama u l-imħabba, nitolbu ismana. Namlu talba għal vokazzjonijiet, għal fathers li jaħdmu għal vokazzjonijiet saċerdoti, reliġjużi, femminili, maskili, għas-seminaristi, il-katekisti, daw kollha impenjati fl-għalqa tal-mulej, nitolbu. Llum ġew ħafna nies, forsi l-iktar darba li rajt nies jgħidu li Fader grazzi lajna li tlabna. Kienet ġurnata partikolari, dejjem ikun hawn, imma ħafna drabi nsibu ħafna pjagi moħbija kif hawn hawnhekk anke f'dan il-mument. Allura barra li ngħidu grazzi nkomplu nitolbu għas-serħan u għal-fejqan tal-qalb, nitolbu. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Mod speċjali f'dan il-post nitolbu l-Marija biex tinterċedi għalina u twassal it-talb tagħna bina Ġesu, ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issa waqt li s-saċerdot joffri l-ħobs u imbit, aħna ser inkantaw. Il-qada l-imbit, il-qadi l-ġurnata, ferud batijiet, l-offerta tiegħek, l-offerta tagħna, il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Aħna x'nistgħu nofru, aħna m'għandna xejn. Hawnhu ix-xejn tagħna hu kollox mulej. L-offerta tiegħek, l-offerta tagħna, il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Bil-wieqfa. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom kun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-mulej minn idejk is-sakrifiċċju u t-tifqir u l-glorja tismu, għal-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li bih ibnek reġa' ħabbeb il-bnedmin miegħek. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex l-istess ibnek jagħti l-ġnus kollha il-grazzja tal-għaqda u s-sliem u li jgħixu jsaltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom, Miegħek ukoll. nerfaw lubna il-fuq, Nerfewhom lejn il-mulej, niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. sewwa u xiera. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt il-libnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna, assis għal dejjem u sultan tal-ħolqien kollu, biex jitemm il-misteru tal-fidwa tal-bnedmin
billi joffri lilu nnifsu fuq l-altar tas-salib bħala vittma safja u taslim. Wara li jkun ġib il-ħlejjaq kollha taħt il-ħakma tiegħu, jagħti lilek is-saltna fuq kollox u għal dejjem. Saltna ta' verità u ħajja, saltna ta' qdusija u grazzja, saltna ta' ġustizzja, imħabba u sliem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mal-Alla tal-eżerċiti. Smawit u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawit, birek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawit. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. u nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli, Santa Ċeċilja u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu ta' din jagħmel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħalniex fit-tiġrib isleħlisna mid-denja.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieb u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem idnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li intrid fiha inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Nejdu flimkien, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Hen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ngħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Tqarbina tax-xewqan. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nirċevik ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. O Ġesu, la tħallina qatt ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u waħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
l-ikel tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk li bħalma uġieħ kbir tagħna li nħarsu l-ordnijiet ta' Kristu s-Sultan tal-ħolqien kollu, hekk ukoll ngħixu miegħu għal dejjem fis-saltna tiegħu tas-sema u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Grazzi, Father James, nawgurawlek għal ħidma tiegħek u nsostnu l-xulxin fit-talb, partikolarment kif nagħmlu kull nhar ta' ħamis f'dan is-santwarju. L-adorazzjoni, ir-rużarju, it-talb ikun kollu kemm hu għal vokazzjonijiet biex il-bambin jibgħat fil-parroċċi tagħna, fis-seminarji tagħna, fil-familji tagħna, ambjent li jikkoltiva l-vokazzjonijiet. Fl-aħħar tal-qudiesa se ngħidu 3 avemarijiet. Għandna tarbija ċkejkna li llum ġiet operata. Għandna ħafna l min nitolbu miż-żgħar għall-kbar. Imma dawn it-3 avemarijiet niftakru f'min talab u ma qalax il-grazzja. Wara min irid minkom jidħol fil-kappella biex nagħmlu ftit talb flimkien ftit mumenti ta' talb jiena se nkun nitlob magħkom ħdejn il-kwadru devot tal-Madonna. Infakkarkom għada fil-5 l-qudiesa imma fl-4 tibda ċ-ċelebrazzjoni tal-pellegrinaġġ ġubilari. Jekk it-temp ma jkunx jippermetti, ħajsir kollox hawnhekk f'din il-Knisja u jkun hawn is-seating disponibbli. Mexxu l-kelma ħalli ninġabru hekk familja waħda propju fiċ-ċelebrazzjoni ta' Kristu Re. Fismi, fisem Duncan Mgawċi, fisem il-Madre Ġenerali u s-Sorjiet Orsolini qed nistednukom bħallum ġimgħa, is-Sibt, ħajkun hawn l-isqof biex nibdew dan is-servizz tar-rettur, il-kollaboratur u anke l-preżenza ta' din il-komunità ġdida hawnhekk għal Għawdex marbuta mas-Santwarju ta' Pinu. Kulħadd mistieden, imma anke jekk ma tiġux, tkunu fejn tkunu, ittolbu għalina. Grazzi. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Sa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familji, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna